Matul is-sena li għaddiet, il-kontribut lis-settur tal-kostruzzjoni tal-ekonomija Maltija kompla jiżdied biex issa laħaq kważi 3,000 miljun euro. Dan ħareġ minn sarriċ nazzjonali li sara 3 sena konsekuttiva mill-Fondazzjoni Property Malta b'kollaborazzjoni mal-kumpanija tal-awdituri KPMG. L-istariġ wara żieda fil-pagi tal-ħaddiema tal-kostruzzjoni matul is-sena li għaddiet li jista' laħqu 43,000 ħaddiem, 9,000 aktar mill-2017. David Patch mill-KPMG qal li aktar minn qatt qabel hemm bżonn li daw kollha involuti fis-settur jaġixxu b'kawtela u baqal. Bejna naraw f'ċertu oqsma ta' prezzijiet il-rata ta' tkabbir beda jonqos. Xorta kien hemm tkabbir fit-2018 ta' ċertu portata qed ngħidu dak 60-70%. U mill-lenti tal-kostruzzjoni wkoll il-kostruzzjoni kiber imma interessanti li baqa' f'livell jikkontribwixxi b'livell jfisser li l-partijiet l-oħra tas-suq ukoll kibru. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Property Malta, Sandro Ketkuti, innota li l-prezz tal-proprjetà u l-afdaqa f'kuntest ta' boom ekonomiku fil-pajjiż u issa kif anke wara li s-sarriġ beda jistabilizza ruħu. Il-policies tal-gvern dejjem kienu illi il-middle class għaw Malta ikun iktar senjur, fil-fatt il-middle class illum huwa senjur żgħir. U naħseb illi d-domanda illi hemm fil-proprjetà għadha sostenibbli u jirriżulta fl-istudju indipendenti li sar bil-KPMG Malta. Meta ndirizza l-Konferenza l-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-akbar sfida l-ġejjieni biex is-settur ikun sostenibbli hija l-kilba u r-regħba ta' uħud mill-operaturi li fi kliemu jridu jitħanżru. Qal li fil-qasam tal-kostruzzjoni wieħed mill-ewwel iħoss jekk investiment ikunx se jrendi u semma li l-istint tan-negozju, il-banek u l-politika tal-gvern huma 3 fatturi li jilqgħu għal dan. Żied li kif jiġdu l-banek u s-suq, il-qasam tal-kostruzzjoni mixi b'ritmu sostenibbli. Dwar l-istħarriġ, il-Prim Ministru innota żieda artifiċjali ta' ċertu proprjetajiet li kienu qed jinbjaw ferm iżjed minn kemm jiswew u li issa qed jistabilizzaw u jimmodernaw. Qal li dan huwa suq fejn il-Gvern irrid iżomm ir-riedni bħalma għamel dan is-sajf meta waqqaf l-iżvilupp għal numru ta' ġimgħat għax kien hemm min ma kienx qed jimxi b'ċertu irġulija. Il-Prim Ministru nnota li l-qasam tal-proprjetà qed jikber għax qed tikber l-ekonomija u din qed tikber għaliex qed jikbru oqsma oħra li jħolqu domanda l-proprjetà. Qal li kieku din ix-xejra kienet bil-maqlub kien jinħoloq tħassib għax taf twassal għal qasam spekulattiv li joħloq bużżieqa fis-suq tal-proprjetà. Waqt li tenna li lan tal-gvern huwa li kulħadd isir senjur żgħir, saħaq li l-gvern jinsab determinat li jieħu deċiżjonijiet biex isostni tkabbir ekonomiku. Hawnhekk innota li fil-waqt li fl-2013 1% tal-prodott domestiku gross tal-ekonomija kien 70 miljun, illum l-istess perċentwal irdoppja u jlaħħaq il-140 miljun. Minħati għaw il-Ministru Ian Borch semma l-sfida tal-iskar tal-kostruzzjoni u f'dan il-kuntest qal li wasal iż-żmien li jittieħdu deċiżjonijiet kuraġġużi fosthom reklamazzjoni tal-art fil-baħar bħal dik li saret fil-Marsa, fl-Imsida u fil-Port Ħieles. Tem jappella biex l-ekonomija l-ħadra tibqa' fuq l-aġenda biex il-pajjiż jibqa' jiġi żviluppat b'mod li jirrispetta l-isfidi ambjentali. Kemm il-Prim Ministru Muscat kif ukoll il-Ministru Borch appellaw biex kulħadd jaħdem flimkien f'wieħed mill-aktar setturi importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna li jimpjega xejn inqas minn 43,000 persuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.